Mela, nerġgħu nilqawkom fil-ċina mal-bibi. Illum ħansalilkom tagliatelle bil-qarnit. Sewa, mela xalu forn, nisalu. Għandna din ir-riċetta għandna bżonn basla mqatta u tewma imqatta, lemon zest, ġifieri 10 tal-100 biex niftehmu, cherry tomatoes imqattajn tajthom daqsxejn origano u żejt ta' żebbuġa, daqsxejn imbit bajda, daqsxejn lemon juice, daqsxejn basil frisk kif qed taraw, daqsxejn origano għat-toma wkoll. Hawnhekk għandna il-bżara ħadar imqatta il-qarabali u komplejt inqatta daqsxejn basaljen. U ovvjament għandna l-qarnit li xrajtu bil-lest mingħand tal-ħobż. U fl-aħħar mhux l-inqas it-tagliatelle jew fettuccine kif isibuhom iktar Italjani. U l-ewwel li nitfgħu huwa it-tew imqatta. Għal min ma jafx isajjar jien ħanimxi vera bil-mod biex nispjegalkom. Naraw ħsieb, daqsxejn. Issa sadattant nitfgħu il-basla imqatta. Il-basla jien nippreferija kieku tkun tal-kulur mill-qamra ġifieri għax ikollha aktar toma biex niftehmu. U nitfgħu il-kumplament tal-ħaxix li għandna il-bżara taraw qatta u l-qarabal. Issir bil-mod fuq nar baxx kif għattilkom naraw fis-sar. It-toqrija tagħna għandna l-bżar aħdar kważi sar. Il-misfunala, faħ, il-kazzola, għall-ġin. Koplu nitfgħu l-ingredjenti l-oħra li huma it-tadam, l-origano u biż-żejt ta' żebbuġa, il-basil, nitfgħu il-lemon zest, il-qoxra tal-lummija kif qed taraw hawnhekk. Il-ġus tal-lumi sewwa. U għandna daqsxejn imbit abjad. U daqsxejn origano jew kif ngħidulu origano bil-Malti, daqsxejn naqa' white pepper, ma semmejtulkomx dawn. Naqa' white pepper u daqsxejn mel. Ovvjament da huwa Himalayan salt li huwa aktar healthy mill-mel ieħor. L-aħħar ħaġa li nitfgħu huwa il-qarnit. Vera faċli biex tagħmlu għadil aqwa. Kif qed
taraw, it-toqlija saret sakemm issir il-fettuccini nattu daqsxejn platu fuq nar baxx. Mela, noħorġu il-passatu, noħorġu ż-żajt għadeltu. Hello, għamilhom hello. Xejjer, ma tix ix-xejjer. Illum għandu borda ta' ħażina ż-żajt. Alright, tal-jeżdella saru. U saru perfettament tajbin. Fajna t-taljetelle fil-platt. Kif qed taraw, salsa lesta. U f'kemm li ngħidlek lestejna blatt bnin, blatt healthy. Ta' tagliatelle bit-salsa tal-qarnit komplat verament tajjeb. Sakemm nerġgħu niltaqgħu għal darb'oħra jiena il-bibi insellmilkom.